L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-Verità Kristu. Eżis telespettaturi nilqakom għal dan il-programm Il-Verità. U kif diġà qedti Kristu, Ġesu kien għadu jibqa' l-istess u biss huwa l-verità. U biss li ma jiżbaljax, u biss il-perfett, u biss li dak li wiegħed iseħħ. Għax għalinna li kliemu ma jgħaddix, dak li jgħid u dak li qal ġara qed jiġri u sa jiġri. Infakkarkom li għandni il-paġna fuq Facebook Il-Verità u dawn il-programmi wkoll qed intellaħħom bil-mod fuq YouTube. Inħeġġixkom biex tagħmlu like, subscribe u tafsu dik il-qampina ħalli kull darba li ntella wieħed mill-programmi tirċivu notification u intom ikolkom tkunu tafu li tellajt programmi ieħor u tkunu tistgħu tarawh bil-kumdità tagħkom ukoll. Għax forsi hawn ma jkunx jista' jarah fil-ħin li jkun qiegħed imxandar. Allura hekk, għax jiena għalhekk kienet din il-ħolma tiegħi ta' dan il-programm li seħħet. Dan huwa 42 programm. Għandi ġen biex nalqu l-50 jiena, jekk Alla jrid, kollox fidejh. Mela, qabel ma ngħaddi għall-feature, nixtieqkom tmorru tinsewx dejjem bil-bibbja ħdejkom, ħalli tiċċekkjaw intom stess. Ħanoħodkom fil-ktieb ta' Ġagbu. Ġagbu u l-istep brother ta' Ġesu. Wieħed mill-tfal li kellha Marija. U din hija kapitlu 4. Aqrawh dan il-kapitlu għax verament sbieħ daw tħallux li dejjem tisimgħu dejjem l-istess ħaġa. Ħabdu għall-Bibbja għax fiha ħafna informazzjoni. Informazzjoni għall-lum, għall-ġurnata tal-lum. Mela, kapitlu 4. U da qed ikellem lill-laħwa, ġifieri lill-Knisja. Ġifieri Knisja, għalhekk m'hemmx miktub li għandna nsegwu lilha, għandna nsegwu biss lil Ġesu. Għax aħna niżbaljaw. Wara kif ħajibda dan il-kapitlu. Mnejn hu ġej il-ġlied u t-tilwin bejnietkom. Jaqgħu mhux minn dan mill-passjonijiet li hemm jitqabdu f'ġisimkom, tixtiequ u ma ssibu xejn. U mbagħad toqtlu u tgħajru bla ma tistgħu tieħdu xejn. Imbagħad tiġġieldu u titqabdu. M'għandkom xejn għax ma titolbux. Importanti di, ħanerġa' naqraħilkom. M'għandkom xejn għax ma titolbux, issa min ikollu ħafna affarijiet kif ħanaraw issa fil-feature. Imma ma jkollokx kuntentizza, ma jkollokx paċi. Vers 3, titolbu u ma tiksbux. Għax titolbu ħażin.
titolbu ħajkolkom xidberqu fix-xalar nies adulteri. Ma tafux li ħbiberija mad-dinja hija l-għadu ta' Alla. Għax idolatrija m'hemm bżonn jiġifieri tmur quddiem statwa u toqgħod tfaħħara ta' dik mhux dik biss, anke l-affarijiet tad-dinja, l-affarijiet materjali, jekk inġibuhom l-ewwel ħaġa f'ħajjitna, dik hija idolatrija wkoll. Għax qed nippreferu daw l-affarijiet minflok il-Alla. Għax Alla għandu jkun l-ewwel f'ħajjitna, ħallu fidejh. Issa nkompli. Min mela jrid isir ħabib tad-dinja huwa għadu ta' Alla. Smajtuha? Taħsbu li għal xejn l-iskrittura tgħid, isimgħuha. L-ispirtu li jammar fina iħobb imħabba ajjura. Semmejniha din meta konna qegħdin nagħmlu l-programm fuq l-ismijiet ta' Alla. Wieħed mill-ismijiet ta' Alla huwa ajjur. U jagħti grazzja akbar minn hekk. Isimgħuha. Għalhekk l-iskrittura tgħid li Alla jaqaf lil gburi lil dak li jippretendija u li jaħseb li l-Alla m'għandu bżonnu f'ħajtu, jaħseb li huwa Alla huwa stess. U jagħti l-grazzja lill-umli xi ġmiel. Mela oqgħodu għar-rieda ta' Alla. Ifqu lix-xitan u jaħrab minnkom għax kif tgħidulu f'isem Ġesu tlaq minn hawn jitlaq. Għax mill-isem ta' Ġesu. L-isem ta' Ġesu Kristu li għandu l-qawwa biss. Ersqu lejn Alla u jersaq lejkom. Mitimbin natfu idejkom. Nies ta' moħħ imħawwat. Saffu qlubkom. Arfu l-miżerja tagħkom. Ikbu u wolfqu. Ħallu d-daħk tagħkom jinbidel f'niket u l-ferħ tagħkom f'diqa, mhux qed tgħidilna biex noqogħdu għax aħna jiena dejjem ferħana ta'. Imma jifhmuh dan id-diskors. Iċċekknu għalhekk. Iċċekknu quddiem il-mulej u jerfakom dak li jrid ifisser. Noħorġu dak li għandna ġo fina, dak id-dwija, dak kollox, ħalli nistrieħu fil-mulej. Dan il-feature li preparajtilkom huwa dwar tabib, għandu kollox, sinjur, familja, tfal, kollox. Dak li għandu bżonn jaħseb li dak li jgħid huwa tajjeb anke waqt il-familja vera ir-raġel huwa l-awtorità, imma mbagħad irid jimxi hand in hand mal-mara tiegħu u jridu jiddiskutu l-affarijiet flimkien. Hemm ħafna affarijiet xi ngħidu xi darba nagħmlu programm fuq din il-ħaġa kif issemmilhom li r-raġel huwa l-awtorità, id-dinja tal-lum. Taf kif taqbes? Imma dik hija dak li tgħid il-kelma tal-Alla. U meta ma nimxux mal-kelma tal-Alla, jibda jkun hemm ħafna tifrik. U dak li jrid ix-xitan. Mela dan kien jippretendija li huwa u tajjeb kollox, gburi kif qrajna lillaw. Imma mbagħad sab xi ħaġa meraviljuża fil-Kristjaniżmu jekk aħna nimxu wara Kristu. Araw dan il-feature. I was going from one thing to the next. So, I would buy a new car, and then when that didn't do it, I'd go out and buy clothes or take a trip. And then I went through hobbies. I did triathlons, I did running, I took up wine as a hobby. On and on the list goes. Dr. Greg Veman was convinced he had everything he needed to find happiness. The successful career, the lifestyle, but it never seemed to be enough. It was a combination of you're sad, you're empty, and yet at the same time you're kind of angry and frustrated because you're thinking, well, why? What's wrong with me? Why aren't I fulfilled? Why don't I feel like I have achieved what I worked my whole life for? And so you're embarrassed, you're not going to tell anyone, so you keep it inside. And then what you end up doing is taking it out on other people. He also had all the answers. His wife Ruth explains. He was good, but he had a short fuse.
He was arrogant. He was always right. He's the type of person, he's his own person. He's the boss. You know, he always did well his whole life. He was always number one at everything. Greg was quick to take issue with others, including his Christian neighbors, who Greg thought were giving his family the cold shoulder. I'm going to get a Bible, and I'm going to prove to them that they're not practicing what they preach. Greg started reading the Bible and was shocked by what he learned. I realized that Jesus was claiming to be God in the flesh, the God-man on earth. And I never heard that before. So that quickly got my attention because I realized if it did happen, it was the most important event in human history. And if it didn't happen, then it was just a religious fairy tale that someone made up. So I quickly forgot about the neighbors and decided, hey, I need to find out if this really happened. I really got interested when I heard Luke's prologue where he says, that he checked everything out because he's a doctor and doctors would normally disprove miracles, not authenticate them. While Greg's curiosity was academic, Ruth had been on her own search for truth and accepted Christ as her Savior. She knew her husband needed more than a subject to study. I was worried about his salvation. I would tell my friends in the Bible study, I'm worried about Greg. He's never going to accept the Lord. When I told Greg, there's a place called hell and it's real. And, if you don't believe, you might go there. And I was praying for him. I really was. It got to a point where I was just like, I give up. I was like, really? I'm like, God, you got to do something. Greg spent weeks studying and researching. He realized Christianity hinged on one event, the resurrection. I started before looking for every possible explanation that would say it didn't happen. Did Jesus, maybe he didn't die? Well, that wasn't true. Even in the Journal of the American Medical Association, doctors had concluded that he definitely died. Maybe the apostles stole the body. Maybe they were seeing hallucinations, all these different theories, but the problem was none of them were credible, none of them made sense. The only explanation from the historical facts, the way it was set up with the Roman guards and everything, was that the tomb was empty and he actually rose. The real thing that got me was the Apostle Paul, because here's a guy, he's Jewish, he's killing Christians, he has nothing to gain. What in the world could make this guy go and be the greatest evangelist ever? There was only one explanation, and that was that he saw the risen Lord Jesus Christ. So when I looked at the resurrection, looked at the evidence of these guys and their changed lives, I said, I have to believe it. Now Greg had the answer, or at least he thought he did. Christianity is okay, he really did it. And if you believe and he sees that you go to church and you're trying to do the right thing, then when you die, you'll go to heaven. What more could there be? Greg was about to find out. It started after he treated a walk-in patient at work. I went in, told him if he had any questions to ask me, and he was just staring me like dead in the eye, and that's when he came out and just said, have you accepted the Lord Jesus Christ as your personal Savior? And I about passed out. I wasn't expecting that. And all this other stuff was happening at the same time. I'm like, well, how does he know? Why is he asking me this? Who is this guy? And I kind of just bolted out of the room and says, I'll be right back, because I didn't know what to do. A few nights later, Greg began thinking about his life. There were things in my life that I, wanted to change, the anger, the frustration, but I didn't have the power to change. And so it just kind of all culminated where I just kind of broke down crying and asking God to forgive me, and basically just, kind of repented of my sins and asked him to change me, and that I wanted to, live a new life. The very next morning, Greg noticed something was different. I was just like completely peaceful. I wasn't frustrated. I wasn't feeling angry. I felt content for no reason. So I quickly expected everything to dissipate and go back. But as I began to live that day, I realized, hey, there's something really different. So if I was different and feeling completely different, I had to have been changed, or something in my biochemistry of my body had to be changed. I said, well, maybe somehow my antihistamine got switched out for something like Valium. So I went and checked my medicines, and of course, that wasn't it. Greg found out why he felt different in the book of Romans, chapter 6.
Basically what it said in there was that when you become a believer and get saved, and the Holy Spirit comes into you, which is something I was completely unaware of, that the old person that you were somehow dies. And then it cross-referenced that to Galatians 5:22, which talks about how the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness. And I'm like, hey, that's it. That's how I feel. I've got that list. Later that night, Greg told Ruth what happened. It was a miracle to me because I didn't ever think that Greg could ever change. He was suddenly concerned about other people, which shocked me. Greg went looking for the patient who had talked to him. The problem was his name wasn't on the schedule anymore. I mean, it was handwritten in ink, and I knew exactly when it was, and it's not there. And I checked for like the whole month, and the guy basically wasn't there. His record was completely gone. There was no evidence that he ever came in the office. Greg says while there's no doubt the life, death, and resurrection of Jesus are true, the real proof is in his changed life. I would say since the day I was saved, I've never felt alone. I've never felt empty. I've never felt all of that discontentment and stuff. I feel like I'm married to a different person. I feel like my old husband is not around anymore, and I've got this new husband who's awesome. For Greg, the truth is clear. Every other religion is man seeking God. Christianity's God seeking man. There's a real test for Christianity. You call on Christ, put him to the test. He won't just forgive your sins, but he's going to change you right now so that you know that it's true. And that's a big difference. Smajtu għadin, reliġjonijiet oħra, in-nies ifittxu l-Alla, imma l-Kristjaneżmu huwa xi ħaġa differenti. Alla jfittex lilna, għax aħna nkunu l-mitlufin, in-naċ mitlufin, u jsibna. Dik li ngħidu meta sibt l-Alla, proprja hu jkun sabna l-ewwel. Imma meta nibdew anke jekk hu forsi sema u ma rridx jaċċetta, kif nibdew nistaqsuh il-mulej jipprovdilna t-triq għal għandu. U ma nafx hekk ma kienx hemmhekk hemm għax ġrat xi ħaġa dak li qallu inti tajt ħajtek lill-mulej dak li l-pazjent u fittex wara biex imur jgħidlu. U ma kienx jaf li għandu jinżel għal kubtejħ u jitolbu. Ġifier ma kien jaf assolutament xejn, ara l-Ispirtu Santu meta intom tkunu tridu tiftħu qalbkom għall-mulej. Mingħajr ma tridu tibdew tagħmlu affarijiet. M'hemm bżonn ikun hemm jiena jew il-programm tiegħi għax jekk intom qed ngħidilkom kollox jiftħilkom kollox dik it-triq id-dejqa jiftaħilkom għal għandu. Mela beda jfittex biex jara min kien u ma sab l-ebda rekord tiegħu. U mid-dera kien Anġlu dan. Għax dik hija importanti ħafna, mhux li tmur il-Knisja li hija importanti wkoll u tiltaqa' mal-aħwa. Iva, imma importanti hija r-relazzjoni ma' Alla li titkellem miegħu fl-ispirtu u fil-verità. Kullimkien qiegħed, m'għandkomx għalfejn toqgħodu toħorġu bid-dar jekk ikun il-bart, jew forsi tkun ħafna sħana u għandkom l-air condition. Hemm ikun kullimkien anke jekk tkunu fil-qiegħ. U fil-fatt semma l-San Pawlu wkoll, għax xrid jitbiddel dan. Dan kien sinjurun ta' kien ukoll ġifieri fis-sens li wieħed minn dawk il-lut li kien imexxi. U telaq kollox biex jimxi wara Kristu. U bata, ġie persekwitat. U da sa joqgħod jagħmel kieku jitlaq dan kollu l-affarijiet sbieħ tad-dinja biex imbagħad ikun persekwitat. Għala din il-ħaġa, di fenomenali nara jien. Għax hemm xi ħaġa kbira immens li kif tidħol ġo fina li hija l-Ispirtu Santu. Id-difensur għalinna li sa nibatilkom il-mulej. Hemm ikun hemm differenza kbira. Mela,
Qabel ir-riklami għax ftit baqanna għal din l-ewwel parti ħan introduċikom illum għandna lil Pastor Vince Arġajna biex inkomplu fejn ħallejna id-darba l-oħra qabel ma kellna l-programm tal-ġimgħa l-oħra. Semmilkom. Iva, ftit introduzzjoni ħan nitkellmu dwar it-talba li talab Ġesu Fi Ġwanni għalina 17. fi Ġwanni 17. Tini Ħanaddu, parti. Iva, tini parti għax hemm ħafna xi tgħid għal Ma nad naraw l-aħħar biċċa biss. Ejja, mela, aħna minn hemm konna qegħdin bdejna mill-aħħar biċċa. Ħanaddu għar-riklami ħalli mbagħad narġgħu nidħlu fil-font ta' din it-talba ta' Ġesu Kristu sina. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Nilqakom għat-tieni parti tal-programm Il-Verità fejn se nkomplu fejn ħallejna fil-programm dwar it-talba li talab Kristu fl-ort tal-Ġetsemani. Nixtieq ngħid ukoll, Pastor, qabel xejn, smajtek tgħid li waqt li qegħdin naraw il-feature flimkien li preparajt, propja mhux jien ikun ippreparajtu. Ngħidilkom il-verità jien kon ħaniftaħ il-ftuħ b'xi ħaġa oħra. Imma qabel ma ħreġ mill-karozza tani li niftaħ il-bibja u Ktib ta' ġietni dik ta' ġagbu li kienet taqbel ukoll mal-feature. U kont U qed ngħid xi mal-istudju. ħaġa sinija. Ma l-istudju li ħanaraw issa. U mal-istudju li ħanaraw issa, ġifieri ara l-mulej Li kemm hu kbir. knisa li Kristu talab li knisa tkun waħda meta jkun hemm l-argumenti fi knisa mhux bħalma knisa knejjes differenti, fimta taħt raja differenti u r-raj u l-vigarju huwa Kristu u l-vigarju huwa l-Ispirtu Santu ma dejjem inqalgħu intoppi, fimta? Fuq xi twemmin jew fuq pereżempju passers jafsu iktar li tkun mara titbaxxi rasa, raġel u hekk. Jidħlu iktar f'dak id-dettall. Legalisti Li u- aħna tolbu legalizmu. Vera kif attinti għammur għalija importanti di semmi. Vera r-raġel għanda autorità, imma Pawlu enfasizza iktar fuq ir-raġel li jrid jgħid il-mara jħobba u jħobba tant li jagħmel bħalma mel Kristu x'għamel Kristu. Miet Miet. għal-Knisja tiegħu. Vera il-mara tissottometti għal-raġel ma once li qed jimxi wara Kristu. Għaxek mhux qed jimxi wara Kristu. Eżatt. Sawa, jiena meta nara l-mara tiegħi għandha bżonn l-għajnuna tiegħi. Qed tifhem ikonna mistednin jew hekk immurna tiegħi daqqatit fil-kċina. Fejn kun jien timmur nejn għandha tiegħi daqqatit. Ġieli tlaq mill-istudju. Fimta, ġifieri dik hija importanti. Dana lill-Adam il-mara tiegħu Alla milla mill-ġemp. Sewa, ma millix minn moħħu, laqas minn saqajh biex il-raġa ma jitlax fuqa u laqas tkun titlaj fuq rasu. Fimt? Kull ma jagħmel il-raġel irid joġob il-Alla. Hemm il-mara tissottometti skont il-kelma tal-Alla ta' Eżatt, għajna mela. bil-mara biex tiftaħna ħafna hekk. Nimxu fit-triq dejna it-tfit. Fimta, jew fejn kun jien mhux biġifieri ma jkunniex argumenti ta' mela ma jkunniex argumenti, imma qabel ma mmorru noqdu nagħmlu fis-sikur li nitolbu l-Alla maħfra lil xulxin u l-milej biex jaħfrinna u nitolbu għal xulxin qabel ma niġi l-programm.
il-mara tiegħi titlob miegħi u titlob fuqi wkoll. Fimta ġifieri tajdu ma dik jekk iridna Ġesu, mhix faċli. Ħana nikkoreġi għax din meta ngħidu mhux faċli. Kollox hu possibbli nobdu l-Ġesu ħanaraw skrittura hekk. U mbagħad meta waqt li qed naqra l-feature, fakritni eżatt fuq il-testimonjanza tiegħi li ġrat 37 years ago, 37 sena ilu, nem ġejt salvat. Però jien ġejt salvat qabel il-mara. Sawa kontatta di. Iva, fl-ewwel programm. Bħal dak kien tabib, imma kont inġinier. Ġifi biex tikkonvinċini, inġinier fuq xjenza. Terġa' għandna t-tifelek ukoll. Iva. Ġifieri biex tikkonvinċini li Alla hemm Alla. Kont nemmen li hemm xi ħadd u kontattilkom. Kelli filosofija li Kristu kien ġi mill-outer space minn biex niftehmu għax hemm kliem tekniku. Fimta, imma mbagħad meta fi ktib tar-Rumani kapitlu 6 li semma wkoll dat-tabib li jien ġejt salvajt. F'Ottubru niftakar kien, meta rajt Kristu mitalija jien min jien biex Kristu mitalija. Dudu tajt il-kelma talla biex jien nerġa' miegħu mill-mewt. U mhux hekk biss, igawdina għall-eternità. U inti semmejt xi ħaġa oħra. Ukoll l-aħwa di sabiħa wisq. Aħna jiena l-ommi kellha 3 subien u kien jew marru fejn konna noqogħdu l-gżira, Meri ta' 3 subien. Konna naqra minn dawn l-labu fit-triq għax qabel ma kienx ikun hemm da. Konna naqra mqarbin u l-prinċipju sommi tajt jimħalfuti jien. U l-mommi qiegħda mal-mulejta ġifieri. Imma 3 subien qatt ma kelli ħuti bniet. Ma konx naf kien jiġu l-kuġini, kollha kienu bniet il-kuġini, ħafna minnhom, għax ommi kienu 11 u minħata missieru wkoll. Allora, ma konna m'għandix ħuti bniet, imma llum x'differenza ngħidlek uħti. Għandi tant aħwa, kuluri differenti, forma differenti, jitkellmu differenti, u daw aħwa fi Kristu. Daw ħangawdihom. Kemm għandi ħuti bniet u subien ukoll fil-ġenna. Taf xi tfisser di oħt. Li tfisser li aħna id-DNA jinbidel. Mux DNA spirituali tagħna divin huwa ta' Kristu. Alright, għax dem huwa salvana. Vera jim tawna ħames boros dem. Ġifieri ma nafx minnu da dem u nirringrazzja dawk li morru jagħtu d-dem. Biex naċċaradi minn ħobb lill-ajru semmiha dik meta inti taf meta inti issir kollok dik ir-relazzjoni ma' Ġesu. L-ewwel ħaġa qala fil-feature u ħossuha dawk li jkunu Kristjani dawet mill-motto tagħna. They will know we are Christians by our love. L-ewwel titmur tara x'sa tagħmel biex tferraħ il xi ħadd ieħor. Qed tifhem? Mela. U dawk li jagħtu d-dem qed tifhem huma vera nies kif aslaq bis-saħħa tagħhom jien għadni ħaj. U ma tiġi jgħidulek li ma tistax tagħti dem. Kristu xerred demu fuq is-salib għax iħobbna ikun hemm xi ħadd għandu bżonn biex jagħti d-dem u jien ma mmurx intih. Imma neġi DNA divina naħna il-Kristjani dawk li qabdu s-salib, Kristjani huma daw għalhekk nirrepetiha. Kristu għalhekk tħobbuni tobdu l-mandamenti tiegħi. Taqbdu s-salib u timxu warajja. Dawk li qabdu s-salib qed jimxu wara Kristu, obbedjenti wara Kristu. U mhux jiġifieri kif saqbad Alla me gwida, nimxu ma din il-gwida il-kelma talla. Alla iħobb il-mitimbin u jħobb iktar dawk li kienu jgħixu fid-dnub u taw ħajjithom li Ġesu llum m'għadhomx. U jissiltu lid-dnub u jitolbu maħfra. Però nerġa' mur għall-punt. Kemm għandi ħuti fi Kristu, kemm hawn Malta sax qegħdin niżdiedu, u barra minn Malta, anke l-Knisja tagħna, tara ħafna nies aħwa differenti u kulħadd isemmi. Anki qiegħda f'ħar. Orrajt toħt bl-English sister jew brother. Fimta jew beloved, aħna ta' introduċi il-servizz ta' beloved aħwa l-maħbubin minn Alla u nħobbu l-xulxin. Niġi għal nagħmel sommarju fi Ġwanni kapitlu 17. L-ewwel parti għara li ħammorru fi l-ewwel kapitlu
Ġwanni 17, sorry. Ġwanni 17, Għammorru Ġwanni ok. 17, u naqraw minn vers 20 Mela, sa Ġwanni vers 17. 26, ħalli ndaħlu fil-sujġet nerġaw. Mela, Ġwanni 17 minn vers 20 sa 26. Mela, Ebdaw spiċċa, mux Mela. Bali. minix nitlob għal dawn biz, da Ġesu, ok, għedin qiegħed jitkellem, imma wkoll għal dawk li qed jemnu fija, bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-koll ħaġa waħda kif inti fija, missier, u jiena fik. Ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Il-glorja li int tajt lili, jiena tajta lilhom. Wow. Biex ikunu ħaġa waħda bħalma aħna ħaġa waħda. Jiena fihom u inti fija biex isiru ħaġa waħda għal kollox. Ħalli d-dinja taraf li inti batni u li ħabbejt lilhom kif ħabbejt lili. Missier, irrid li dawk li tajtni ikunu huma wkoll miegħi. Fejn inkun jien biex jaraw il-glorja tiegħi. Il-glorja li tajtni int. Għaliex int ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Missier ġust, tassew li d-dinja ma rfitekx. Imma jiena raftek u dawn għarfu li inti batni. U jien narraftom ismek u għat narrafulhom iżjed biex li mħabba li bija ħabbejtni tkun fija, fihom u jiena fihom. Huwa l-istess kliem. U meta jirrepeti il-mulej. Ejja, meta jirrepeti ġifiri importantissima, anki f'darbti jaħseb għat l-darbit. Għawek għedin naħmur sammar għax konna minna mux Mux il-ġimma l-oħra? Ta' qabel. Ta' qabel. Ta' qabel. Għawek naraw il-ġesu għed jitlob għal dawk li dawk il-mulej, dawk li huma iwildim mill-ġdid. Sewa, u emmek rajna li biex ikunu waħda unità fl-ispirtu u napprezzaw u nkunu nafu li Alla taħ il-glorja bħala bniedem, Alla u bniedem fuq l-art li u glorifikat minn Alla, baddi spiegajta li anki ju iselli falidna, mux itidna, xa ma stawx Eżatta, xumma fil-glorja tijaw. tiegħu. Sewa, rajni għaw kol dik, ġifiri li nitolbu għalli, li nitolbu u għet jitlob għal dawk li aħna nemnu fih u li jobdu l-iskrittura li għalmuna l-apostli, naraw fit-tib tal-atti. Għet jitlob għannis tijaw fil-bidu tal-apaliq u għal dawk li huma id-disċipli tijaw li jgħalmu l-kelma tal-la, eccetera, eccetera, dik l-ewwel da. Imma għeket jitlob għannis tijaw. Pero, mela, l-inkunu wieħed, li narfu li ju u nistudjaw il-glorja tal-la li tal-ilu, ġifir, meta rajdu meditaw, we meditate on the word of God, et nistudjaw il-kelma. Sewa nimeditaw il-kelma, mux namlu u dawn affajta, ma għaddu xalina. Fimta, ġifiri, nosservaw il-glorja tijaw u kol li Alla, il-Messir, u ġigna Ġesu Kristu ħaġa wahda. Jħobbu l-xurxin ħaġa wahda. Dak li Kristu beza fil-Ġetsema, mux miswat u mit-terturi, beza li il-Messir ħajitir għarsa jisir nub għalina, ħajjħud nub tana fuqu. Alla ma setax ħaresleħ. Ma ħaresleħ. Allura, li mħabba bejnu bej il-Missir u li mħabba tal-Missir lejna talab, issa t-nota. Għawek, li Ġesu ma talabx għaw kif għamma edha di. Talab għalli nifsu fil-parti, imma ma talab fil-ħat li fil-Missiru, fimta, għara Marija Ġesu. Ma talabx maħfra l-Missieru, għax ma miġnub, Ġesu kien infallibli, bħala bniedem, ma miġnub u jiet laqas xsib. U bil-qawwa tijaw bħala bniedem. Tifhem, u kellu lajnuna tal-Spiritu Santu, imma kien jobdi. Għax kikur Ġesu għamlu n-nupu.
seta ċaħdu. Ma m'għamilix. Għaġib bħala bniedem. Ara Marija u Ġesu talbet il-Alla biex jaħfrilha bħala s-Salvatur. Mela, ruħi Fimta, titenna ġifieri bħala taf salvatur li tiegħi. kienet Midimba. Bħalna. U talbitu maħfra ma dak eżempju sabiħ. Eżatt. Għax kif dan hu diġà irrikonoxxiet Fit-testament. is-Salvatur fit-tqala da. Eżatt. Qed tifhem ġifieri. Li dak li Issa, għandha ġufa sa jaħlisa. Ekku, issa sa naraw illum. Għandna 17 l-iskrittura x'naqraw. Ġifieri, Nixtieq naċċenna naqra xi hija importanti ħafna. Dik meta semmejt li Ġesu beża mhux mill-passjoni, imma għax kien sa jinfiret minn missieru. li ħajsir nub u ħajfret minn ma U missier. dik kidditu, dik ma stax, għax huma Għalhekk ħaġa għal-warra waħda. b'dan il-karċi minni. Ġifieri, mela, għalhekk biex tkun Swat, biex importanti. xorta ħafna bata tkun. ta' ġifieri, Tas- imma tas- li u bata. swat, Għandu disaw- nimmaġina jien, ġifieri passjoni r-Rumani, għalhekk ġesu ġifiż minn ir-Rumani kif eżatt. b'saħħtu, Għax, l-għanet kien ma studaxxa, ġesu kien b'saħħtu, minn hemm b'saħħtu. 33 sena fl-aħjar tiegħu, u r-Rumani kienu jafu jtuhom it-terturi. Għall-aħħar kien imutilhom. Xi ħadd taħt it-terturi. Għax il-ġeneral kien m'għaddux li x-xahid dawk li kienu jagħtu t-terturi l-bojja u hekk. Anyway, Kristu mit taħt ir-renju tal dak iż-żmien tal-liġi perfetta. Għax anki aħna għadna nużaw il-liġijiet l-Ingilterra u aħna u l-Ewropa tuża ħafna liġijiet Rumani Rumani. ta' dak iż-żmien. Mela niġu għall-istudju tal-lum. Ok, mela. L-istudju ħana raw illum huwa x'inhu xogħolna biex kif we bless the Lord bl-Inglis. Biex imbirku? Biex imbirku il-mulejju pjaċir bina. Mhux għax għadna aħna n-obbligu, ma aħna musa bidlu l xej, m'għamlux m'għamlu, Alla m'għandu bżonn xejn. Imma jirrikjedi obbedjenza minna bħala tfal tiegħu da bħal ġenituri ju. Ġenituri jridu obbedjenza mit-tfal tagħhom u mħabba. Fimtom lejhom ġifieri l-istess. Mela, għandna raw li Kristu talab, u kif daw 7 versi, li fuq li qed jgħid qed nitlob għal dawk li tani, ma talab ukoll, naqraw speċjalment versi 24-26, li ridna nkunu ħaġa waħda. Qed tifhem, ridna nkunu ħaġa waħda taffix fil-isien, noqti. Fl-Ispirtu Santu, għaxan nista' jkun ħafna opinjonijiet, kelma talla mhux opinjoni, Eżatt. kelma talla hija fatt. Eżatt. Għalhekk meta aħna nġu biex nitkellmux niddibattu ta' nitkellmu mill-kelma talla, niddibattu għanajtek bil-kelma talla, għax maħat ma jista' jmerja u hemm miktub, isfet fuq l-abjad. Fimta? Issa, għanaqraw bil-ktib ta' Efesin. Oraj darek Pawlu l-Knisa ta' Efesin. Għax dan hekk naraw aħna li kien hemm ħafna knejjes dak iż-żmien. Fi-ktib ta' Apokalissi kien hemm 7 knejjes l-ewwel 3 kapitli naraw. Ġifieri kollha autonomi u raja differenti. Nies, raja irġiel, raja. Sewa, imma ras Kristu. Eżatt. Sewa, dik ġiet bit-tradizzjoni li jażlu leader, qed tifhem kap ta' stat, dik ġiet ħappost Ċesare. Ok, dak b-istorja li ta' Konstantinu. Mela ħanaqraw ħanaqraw xirit Pawlu, għal il-knejjes Pawlu. Efesin kapitlu 4, vers 3 sa 6. Mela, ħabirku biex iżommu spirtu wieħed fir-rabta ta' slim. Ġisem wieħed u ruħ waħda l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda. Mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missir ta' kulħadd li hu fuq kulħadd u b'kulħadd u f'kulħadd. X'qed jgħidu, hawnhekk qed jagħti eżempju, aħna ngħidu la Trinità.
xi kelma trita mhux hemm qed isemmi. Missier wieħed, okay? L-Ispirtu wieħed li għandna l-Ispirtu Santu għaliex? Min batu l-Ispirtu Santu? Ġesu. Alla msta nibatilkom jgħammu, Mela, nibatilkom id-difensur. il-difensur paraklit il-kelma oriġinali. Ġifiri, kunu spiritu wieħed, ġifiri, kull ma jiġilkom ġo moħħkom, iċċekjaw mal-kelma talla, mal-ittra tiegħi ta' mħabba, u mbagħad tkellmu dejjem tiffukaw fuq Ġesu. Mela. Jekk ngħid tikolli, naqraw di, moħħ Ġesu, kieku kien Ġesu, x'kien jagħmel? Ħanħu deċiżjoni jien. Sewa, Allaħwa biex kurt nappariju, jien ngħid ġo moħħi. Kieku Ġesu, x'kien jagħmel? Mekka jintaqgħu il-knejjes. Qed tifhem? Kieku Ġesu x'kien jagħmel? Qiegħed fostna. Sa jgħid, sa jagħmel, taf x'jagħmel? Jaqbad il-kelma jien il-komandit idu timxu. Jekk hemm xi ħaġa ma taqblux magħha. Fimta tqogħdux tħallsu lil xulxin. Jien aħjar minnek, għax dik tiġri, jiena jili 37 Kristjan, taf kemm ġew? Jgħidu t-sottometti taħti, jien s-sottometti taħt, Sina Ġesu Kristu. Amen. Jew il-pastor jkun qiegħed fuqi. Xorta niċċekkja mal-kelma talla. Fimta, ma jien s-sottometti bimħabba li Alla u rispett. Kienx faċli ta' naċċetta biex nkun pastor. That's good. That's good. U l-importanti li nimxu mal-kelma. Mela, diġa kważi għaddinna daw l-20 minuta pastor, imma l-affarijiet imexxihom naw. Naddu għal scripture oħra? Iva, mela, ħanajdlek, issa ħanaqraw. Malaj? Morru fil-klib tal-Filippini, kapitlu Okay. 2, vers 1 sa 5. Mela, Filippini, kapitlu 2, vers 1 sa 5. Aha. Mela, ħanaqra qabel ir-riklami di. Ma kux bax ma nix ċans nispiegaw kelma. Mela, jekk hemm fikom xi faraġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma taħlewwa fl-imħabba, jekk hemm xi xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu fema waħda. Mlewni bil-ferħ. Ħajkolkom l-istess. Smajta, imlewni bil-ferħ. Ħana nifirħu meta naraw laqda u U Ġesu jintela, u l-Messir jintela bil-ferħ, meta naħobbu li xurxin, nafu l-imħabba għeteta. Ma Mela, jfissirx mela. tanna naqblu ma xurxin. Ma fil-kelma talla niġu fi spiritu wieħed. Imma dejjem inħobbu li xurxin. Iva. Mela, ħajkollhom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsib wieħed. Tamlu xejn pika ta' partit, anqas għal-ftaħ jirfiraħ, imma kunu omli. U kull wieħed minnkom iqis lill-ieħor aħjar minnu. Xieġifiri di? Fadallek xtaqra? Iva, Aqra s-sena. ħadd minnkom għandu jfittex li jaqbillu imma li jaqbel lil ħaddieħor. Aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu. Pastor, Smajta? ħanaddu għal-riklami. Okay. U narġaw naqrawlhom naqra tikka żgħira l-aħħar biċċa ħalli nafsu naqra fuqha. Riklami u nkomplu fejn ħallejna. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Nilqakom għat-tielet parti tal-programm Il-Verità. Ħanaqralkom l-aħħar żewġ versi li konna mill-kapitlu 2 tal-kapitlu mill-Filippin, kapitlu 2, versi 4 u 5. Għax importanti ħafna, għax araw naqra. Ħadd minnkom mandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel il-ħaddieħor. Li bis-saħħa ta' Kristu ta' nistgħu nagħmluha fid-dinja tal-lum ta'. Aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu. Xi tfisser di? Sempliċissimo.
X'jaħseb Ġesu jiena nagħmel, però rridu ngħidu din il-frażi ngħidilkom il-Knisja ta' Spiżi. Jien ngħid, mhux tista' tagħmel il-Knisja lili biex paċċini, x'sa nagħmel jien biex ngħin il-Knisja, mhux sa jagħmel jien sa nagħmel Alla sa jagħmel għalija, imma jien sa nagħmel għall-Knisja li jitalla, fimta? L-egoizmu, l-ego, ok, għaw l-atheist, jenu bħal sejqaw, l-atiju, għandhom ħafna ego. U ma jgħidux kif qed ngħid, san nara x'nista' jien nagħmel għall-mara tiegħi. Fimta minn flok ngħid, il-mara ħannar x'tista' tagħmel il-mara tiegħi. Jo tfal, kollox, idħol fiha di, dejjem nifukaw Ġesu għamel. X'nista' nagħmel jien biex insalva l-Vins, x'nista' nagħmel jien biex insalva lilek. Qed tisma'. Tifhem, ara xriedna nkunu ħaġa waħda. Dik iġibna. Ħaġa waħda tħares lejn Alla u ngħinu xulxin. Inħobbu l-xulxin iktar nkunu viċin talla. Ħammorru fuq il-ktieb tal-Ebrej, il-Lut, ktieb tal-Lut. Kapitlu 3. Ok, minn vers 12 14. Għawek ħanaraw li Alla jridna ikonna il-fidi. Dik ix-xaħġa li tferraħ il-bulej rajnija hija il-fidi. Dik li tbirek l-Alla li namlu aħna hija il-fidi. Il-fidi f'min? F'Ġesu. Fil-mirakli ta' Ġesu. Li hu Alla, li hu bniedem u s-salla palina, l-salvazzjoni. U l-qawmin tal-mewt, il-fidi, li jgħina bil-saħħa tal-Ispiritu Sant. Anki meta nittamdu kbar, għana għadin niprattikaw il-fidi tagħna li tfisser il-mewt u ġejna ħajjin fi Kristu. Fimta, għana kit trabit, ma sibiex ma mudija ta' trabi kbar. Inti meta titamet għed tipprattika il-fidi, għed tajt l-Alla jien tijak, il-Knisja, n-nissa l-Knisja u maħuti. Lil-passat tijaj, nħafer u koll? Passat inħafer, id-DNA tijaj huwa divin bħal ta' Kristu bħal ta' l-aqwa. Għed nizam id-DNA xillum kullħat fħalqu. Mela ħanaqraw mela mill-ktib tal-Ebrej, mill-ktib tal-Lut, kapitlu 3 minn vers 14. Mela biex nimxu fil-fidi, bil-fidi. Ħuti, araw li febda wieħed minnkom ma jkun hemm qalb imħassra bin-nuqqas ta' twemmin li jwassal għal firda minn Alla. Il-ħaj, għana ġanejda di minn Alla l-ħaj. Imma għamlu l-qalb lil xulxin kull jum. Ħeġġu lil xulxin, kull jum. Kull jum. Jekk inti ma tarax il-ħadd fil-Knisja, ok, etteħ telefonata, tibatlu SMS, Messenger, email. Nista' nsemmi WhatsApp. Ejja, mela, mhux xorta. Tikkomunika mal-aħwa. Infatti, scrittura fil-ktib tal-Lut, fil-ktib tal-Ebrej, kapitlu 10 vers 25 jgħidlek, bl-Inglisa. Do not forsake the fellowship of the brethren. Hekk inti m'intix qed tgħid li inti Kristjan u ma tmurx ma tkun mal-aħwa, niddubita kemm inti Kristjan. Sewa, għax dak li jkun Kristjan, aħwa ifittex aħwa bħalu. Ġi ma tistax toqgħod id-dar u ma tmurx għal daw l-events li jagħmlu ġol Knisja. Int li tkun fil-preżenza ta' Kristu tagħna u mal-aħwa wkoll. Kemm nifirħu meta nkunu fil-Knisja, għaż nkunu nitilqu. Eżatt. U meta nitbedu mill-Knisja. Min jgħid li hu Kristjan. Kristjan, born again, tammet u ma jmurx Knisja, isib skuża biex ma jmurx, flok bisib skuża biex jmur, jena kont isib skuża biex jmur, mux biex ma jmurx, għalek għalla jużak u bat, u kellix nitlef jinta, kellix nitlef għax kull meta immorru għal-Bible study l-erba, kont nalaq 3 teħwienet biex jmur, fimta, u bat bdew ġejni ħaddima ma insomma. Ħanaqraw mela, rajnija di, kux jek. Le, ma rajnix kolla. Sorry, skużani. Ma ġara xejn. Imma għamlu l-qalb lil xulxin kull-jum, sakemm inkunu għadna nistgħu ngħidu illum. Biex ħadd minnkom ma jiġġarraf mid-dnub u jwebbes qalbu, għax aħna għandna sem fi Kristu, jekk inżommu sħiħa sal-aħħar it-tama li kellna fil-bidu. Il-ġirja sal-barku. Eżatt. Mhux ma jaħfridniex, hekk ħanozzu fil-ġirja
jerfana bħal ma jerfa l-Pietru. Iva. Marġirja sal-barkun. Eżatt. U Alla jgħinek biex taqdef sal-barkun. Eżatt. Għana, issa inti meta turi din il-fidi, Alla ittik kuruna tal-ħajja najdu l-għana. Sa għammor fi ktib ta' l-Apokalissi, ok, Revelazzjoni. Kapitlu 2, vers 10. Mela, U Apokalissi. ma tħammorru, l-axħar ktib. U ma tħammorru kapitlu vers 3, 10. għana għraw zaw skritturi. Ok. Mela, tibżax minn dak li se jkollok is-sofri. Għax kif ta' ħajtek il-bulej, ċum, taf minn jħoda kontrik, il-xitan, u jaddik ħafna. Ara, id-demonju se jixħet il-xieħut minnkom fil-ħabs biex iġarrabkom. Min? Min? Id-demonju. Mela, mux Alla jitfana. Mux Alla. Mela jitfaxħat il-ħabs. Alla ġust. U rrit jonora. Id-deċizjoniet li nieħdu aħna. Kieku Alla għamilna robots, kieku mux Alla, għax mux ġust. Għassa, robot. Daw il-robots bil-remote control, ma jobduk kif tamel bil-remote control. Jollum tkellimhom. Issa, ħagħora, ijat, ma nafx fej kont insejt, u nara dal-platt idurek għadu. Tada xilu jiknes bil-robot għaw, jiknes u jaxsel l-art għaw, u tħajjarni xuħet il-barra. Ma de tajba tax, jgħamil għamda ġo. Għamma ħalaqni xek, Alla jonera deċizjoni li ħana nieħdu. Jekk jiena nħu deċizjoni, ħana melli rritu murju l-infern. Alla tkun ġust, ekkazilt int. Mela ħjem ħatmur, għax jgħidu l-ek l-lura għalix, jħalli dal-gwerer, mela l-gwerra hija deċizjoni tal-la. Deċizjoni tal-mirem u Alla jtjonera, għax jgħid ma jkunx Alla. Kiku Alla minna robots, nobduħ mill-alfa omega, mill-bidus sal-axħar, ma nizbaljawx. Għattek kiku mux ġus, għalek Adam, u l-marati għaw fid-nub. Fimta? Imma ħat ma jħallik ta' inti meta tkun tiegħu, meta mbattati ħajtek l-eres, qatt ma jħallik, bħal tifel li ben il-ħali. Ħankompla xi kien ma spiċċawx. Mela, ħanaqraw xitina l-mulejn. Ħankomplija din. Mela. Ħanaqra, tibżax minn dak li se jkollok is-sofri, ara d-demonju se jixħed lil xi wħud minnkom fil-ħabs biex iġarrabkom. U intom taddu minn 10 tiem ta' taħbit. Ibqa' fidil sal-mewt u jien natik il-kuruna tal-ħajja. Sawa, ħammorru fil-kapitlu 3 issa. Vers 10. Kapitlu 3. Vers 21. 3:21 li għanda qalb madwara. Da xej Ġesu. L-rebbieħ natiħ li joqot ma' ġem. Rebbieħ tafxin il-kelma, overcomer. Overcomer, mela. Kif nejdilom li terbaħ, kelma overcomer, rebbieħ bil-Malti. Vittorjużi. Overcomer, bling overcomer tfisser, li jina ħanaddi minn telfa. Tidelli telfa. Imma miex, għax tkun kapaċi ma' grissu. Kif nuru f'dawn it-testimonjanzi li naraw u minn imma tajt li għadnub, tajt li għadnub, inti overcomer. Ġifi inti, id-nub sar, irsir tijak, mux il-sidek, sewa. Unkunu għaddejjem minn batijiet u ġieħ, u inti xorta tibqa jkollok it-tama fil-mulej. Dik hija, mela, l-rebbieħ natiħ li joqgħod ma' ġembi fuq it-tron tiegħi. Mela, jien hemm sa nkun anke inti paster, hemm sa nkunu aħna. L-istess kif jien meta rbaħt qatt ma ġeb missieri fuq it-tron tiegħu. Min għandu id-dnejn ħajisma' xjgħid l-ispirtu tal-knejjes. Il-fidi twaslek il-fidi fi Kristu fi xorta, għetnejda bieċi ta' mendi. Ija, xieġmil għalek. Issa ġej il-sajf
U t-tabib għalli mu Roma l-saqajk, għatlu okej, sa' nibżam il-kut kbir, tamma msomma, overcomer għankun. Anyway, mela, nirdu nimxu bil-fidi tagħna se naslu sal-barkun. U għallajtina kuruna, mux bis ġaw intuwilu dik ta' mux bis, unpoġġu ħdeħ fuq tron. Ejda kajja poġġi ħdejja, ċiħlew. Oh, ġmil. ċiħlew. Ussa, mux bis irridu nimxu fil-fidi, irridu nimxu fl-imħabba, leħ u lej xurxi biex nkunu waħda. Għawe, l-imħabba l-alla, per esempio, Kristo qal, okay, ħanaqra bl-Ingliżi, you should love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Iġveri tħobbu l-alla, kull ma bil-pakket koll, ġisibna b'moħna, nifokaw fuq Kristu bruħna, b'kollox, hekk inti vera, u għallhom xi ħaġa oħra wkoll. Għallhom hekk intihom, disabi ħawis, ħammorru fl-epistola ta' Ġwanni l-ewwel waħda. Mhux fil-Evanġelu. Okay, fl-epistola ta' Ġwanni, kapitlu 5. Kattif il-mulej imma ma. Kattif il-mulej għattitina biex nobdu l-mandamenti u ma nistawx naslu biex nobdu għom dal-mandament. Għara di, ma tanx nismaħħa, all right, nipritkajin, all right, imma ma tanx nismaħħa minna ħattijħor, għara. Mela, fl-epistola ta' Ġwanni, jekk għandek il-Bibja, pinġija kuluri differenti. Għax dina bomba. Mela, kapitlu 5. Kapitlu 5, vers 3. Mela, għax din l-imħabba ta' Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu u l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal. Fimta? Għax kull minu imwielet minn Alla jeleb lid-dinja. Ġifri Alla, jiena jgħidu li sa minnu xaw. Aħna għandu testimonjanzi li kollu. Ħanaqra din passer ukoll, din ir-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Mela, il-fidi u l-imħabba li Alla, l-imħabba li Alla taf x'inhi l-obbedjenza. Li jiena nobdi, l-ewwel ma tittobdi. U għal-ġittana dan, meta nobdu. Mela għal-min, mela Alla kollox li għamil għal-ġittana, mela Alla għandu kollox. X'mabbatu xaħna. U Alla jbirikna dak li għandna bżonn fi servina Ġesu Kristu, mhux li rridu ta' għax kultant irridu affarijiet ma kunux tajbin għalina. Ma jtihomniex Alla ġieli ħallu affarijiet ħalli jiġru ma mussa jigbuna. Fimtax għan overcomers. Alla mhux miġnun. Jekk għallek għamel hekk hobni ġismek kollha, żewġ mandamenti ta' daw. L-10 ġabhom f'żewġ mandamenti biex tara il-grazzja minn Alla. Xi mħabba għandu lejna. Jiena ħares lejn nies. Għandek problema, Alla jħobbok. Ejwa ħassofri. Għax da ġisem ħassofri. Imma Alla ma ħalaqniex biex il-ġisem tagħna jisofri, id-nubġu maħna f'din id-dinja. Hemm dinja oħra wara dieta. Hemm ħajja oħra wara di. Amen. U ma nħobbux Alla fil-fidi. Jekk ma nimxux fil-fidi u ma nimxux fil-mħabba li Alla, m'għandekx ċans ta' sal sal-barkun. Il-barkun ġifi reprezentant tal-ġenna. Mela, ħanaqraw versi ieħor. Mela Alla mhux kattiv. Għax kif rajt, mhux diffiċli biex aħna nerġa' Mela, bil-qalb ħanaqra minn dil-verżjoni ara. Aħjar. Ejdi. Fek, għarrajt. Għastan ġajtek eksa. Għalli, ħanaqra minn dil-verżjoni. Għax li mħabba talla tfisser dan. Xin li mħabba? Li nosservaw. Il-kmanda da l-verżjoni iktar zbiħem, għedna nimna taqmu fuqa aħna l-Evanġelisti. Mill-oriġinali. Mill-oriġinali. Talla tfisser dan. Li nosservaw il-kmandamenti tijaw, kmandamenti tijaw ġew minn għandu għalina. U madana kollu. Madana kollu, għek edha fl-oriġinal. Il-kmandamenti tijaw, mhumiex tqal, nistaw naqquhom. Fimta, issa għanna naqraw skrittura oħra. Fl-epistola ta' Ġwanni, minn kapitlu 5 mi 2 hemmhekk qiegħda. All right, okay. Kull min jemmen lil Ġesu u l-Messija u mwielet minn Alla. Ġifieri wielet mill-ġdid. Qed tifhem mill-ilma u mill-ispirtu. U kull min iħobb lil missier iħobb lil min twilet minnu.
Min DNA, ġifiri jek aħna wildin minnu, DNA l-istess- divin, għanna ġiħobbu xulxin. Għara vers 2. Min dan nafu li nħobbu lill-uliet Alla. Meta nħobbu l-Alla u namlu l-kmandamenti tiegħu. Ġifiri, jekk jenna nħobb l-Alla, irrit nħobb għajdilkom jien. Jekk jena najt l-inkristja, bil-forsi tħobb il-nis, l-ewel swajna fil-feature, l-ewel zelu li jiġik, li għamur namel xaħġa jien. ħafna mill-pastors li kunu imorru fil-missjoni, mux imorru ġo Holiday Island bħal Malta ta' għek, mux għax ma jkun hemm bżonn, jew hekk, imorru f'post remoti. Aħna jina u l-mara meta salvajna, ġitna ħanajdek that where we kienet ta' ġitna l-opportunità li morru Libja taħt Gaddafi. Et najdlek, vapur kien sajjera darba minnu 70 darba użajna vapur għanna u darbtej l-aeroplan, x'kien hemm sa. Imma dik iżżid tinsa kollox. U titmur fej jibatek Alla tħossa ġo fik. L-istess ħaġa, meta Alla ddeċida li jibat il-Kristu biex iġmur Ġesu għallu għaw jien ibat li lax ma zab il-ħadd. Dik li għamel Kristu, ħalla kollox, il-glorja tijaw. U mar u ġi biex jisalvana. It-tfal talla, speċjalment dawk li jkunu pastors u xjuħ fil-knisa, daw tiġi jiena nemmen li pastor u l-mara tijaw bil-forsi jidu jkunu esperienzaw il-missjoni u postijiet remoti, ħalli għali għaw Malta dak iż-żmien meta ġejna til-muleħ kien post remot u diffiċli, qed tifhem, imma li tmur barra xtutek. Qed tifhem u taqsam il-kelma fejn bżonn, mhux il-kelma biss taqsam, titmaħħom, għalhekk aħna tagħmel karità, tħossha tħobb in-nies. Jekk qed tkun xovenista, razzista, nidduba jekk hemm tħobbu l-Alla. Jiena kont razzista mill-kbar. Ma nafx għattilkom. Li, ma nafx. Naqsam man naħal oħra, imma mbagħad meta sirt issa l-imħabba u l-fidi kif bidlek. Mela, ħanaqraw skrittur oħra. Ħanaqraw, issa ħanaqru fil-sen, zaw skritturi ħanaqraw, mux jekk, wasanna biex naqlu. Biex naqlu din il-parti. Mela, ħanaqraw issa. Minu il-missir, mela, għarajna li rridu nimxu fil-fidi. Fl-imħabba, rajna li nħobbu tfal talla, ok, issa, biex nikonkludu din it-talba li talab Ġesu tijaw, hija tijaw personali, mux li talba mill-naqraw Mattew kapitlu 6, totalment differenti. Dik kienet pattern. Di hija t-talba ta' Ġesu meta talab għalih nifsu, meta talab għad-disċipli u issa titlob għalina daw li tajnu mux għal dak iż-żmien biss u għal futur ukoll u għal dawk li ħajġu salvati. U talab għalina ma ninsewx li aħna nobdu id-dottrina li tawna l-apostli. Li naqraw, id-dottrina li naqraw li tawna l-apostli f'kapitlu, Atti kapitlu 2. Importantissima, ġifiri, mux taqraw Harry Potter biex taffu Alla, mux taqra ta' Charles Dickens biex murant Alla, taqra jinnaqra kodba. Iva, mela. Imma l-unika ħaġa li tittaqra dwar Alla hija il-kelma talla. Anki meta naqra ktieb, jew nagħtikom il-kodba bħalma tajtkom il-ħadd. All right? Daily reading. Jien dejjem inżomm il-kelma talla ma' ġembi. Biex tiċċekkja. Għax niċċekkja bekkien, għax bdejt insib. Ħafna żbalji. Di. Mhux dik kelli l-bajda l-kbira tal-encyclopedia ngħidu Anka l-għana. di sibt l-iżbalju. Kolla fihom xi naqra, imma id-dottrina qed tifhem issa pereżempju fuq il-ħatfa. Kemm hawn nies meta tkellmu mill-Knisja Rumana ta' Rum. Kemm hawn nies Kattoliki li jafu x'in il-ħatfa. Meta hija dottrina maġġuri. Dik li tfisser aħna ħaninbidlu fil-ħatfa. F'DNA. U nittieħdu ħajjin, missa jittieħed ħajjin. Mela. Ġisem ġdid
Fimt li jiġbaħ il ta' Kristu. Sewa, Għanaddu għal-riklami. Umbat Għalli nalqu. Mela, riklami u nitkelmu malajru kol fuq l-axar, fuq din it-talba tant prezzjuża li tant ħarreġ ħafna mħabba li jina mulej. Xi ġimil. Kunu bħalu. Riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Nilqakom għall-aħħar parti tal-programm Il-Verità. Hawnhekk il-ħin ma narawx għaddej. Xejn, ikonna xi ngħidu u nibqgħu ngħidu jekk Alla jrid f'aktar programmi. Mela, Kalla jrid. mela, Mela, ħan naqraw vers. Ġaqrajnijom daw fit-talba ta' Ġesu, l-aħħar żewġ versi. Ejja, Ok? Mela, Ġwanni kapitlu 17, vers 25 u 26 inattilkom li Alla u ġust ma jistax joħloq robots, rrit jaħloq xaħat fi ġbija tiegħu u jkollu b'lingis ngħidula free will, liberi fl-ispirtu. Il-verità teħles. Sewa, issa, naqra? ejja. Mela, Mr. Just, tassew li d-dinja marfitekx. Imma jiena raftek. U dawn Da għal. Ġesu qed Mela. bħala bniedem hawn. Qed jitlob bħala bniedem. Għalax qed jgħid ta' tittifmu. Mela, mela. Erġaqla fil-isem. Mela, Issa Mr. naqra mill-verżjoni Just. tiegħi tagħkom. Tassew li d-dinja marfitekx. Imma jiena raftek. U dawn għarfu li jinti batni. Smajta? Għal min huma dawn? Jiena inti uħti, inti li tajt ħajtek il-mulej u mort tal-mamudija, li tmur il-knisja titqarben ma l-aħwa. Daw għagna għalla qabadna li n-nek fil-gburija tijaw, fil-foreknowledge najdu bl-Inglis, qabadnek u tpoġġjomna u poġġina fidej Ġesu. Fiġwanni 10 jitlob. Daw ma jħarbulix dan nies, għaxek naħra poħda għamur ġibalura. Issa naqradi qabel. U jiena għarraftom ismek u għat narrafulom iżjed biex li mħabba li bija ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom. Issa inti, meta inti għed temmina di fil-issi. Mela, u di tijaj edha Xieġelek temmina di? Mux il-fidi. Eżatt. Li mħabba li naqraw tal-missi. U l-fer, jiena Lej li ben. naqra U lej il-fer. n-nis ta' talla, bejnietna. Dawk li għaxem ħafna jissejħu kristjani ta' hemm ħafna bdejt nisma' għaw kristjani għax mux billi tajt li nisa, tkun midluk bil-Spiritu Santu. Għattifeq, DNA pentakostali. Fil-fat Ġesu, ma għallinix tridu tkunu kristjani, tridu tkunu mwilda mill-ġdid. Wilda, u Fil-verità. U tittebe fl-Spiritu Santu, Mela. fil-meraqni ta' Ġesu li għadhom iżiru. Għalek aħna nsejħu pentakostali, għana għanix dawk il-pentakostali li namlu teatrini ta' li ġili naraw fuq television, vera li tolbu fuq xurxin, għattifem u lejħenz u dilku bizzejt, imma usta namlu teatri ta' namlu show, kissu għatma mer show, pritka u talab u għja morru. Meta ħalet mixinan,
Għaddejna minn, jien għaddejt minna personali, mux jien għaddej konti possessat, ma kien hemm li nemri tiġi meħlus, askoltna fl-ħamur jiġi da, jattakkani, kelma fissem il-ġesu ħelsu, bub, telaqna, maċ namel teatrini, u vera kien hemm min ma ħareġ mal-ewwel, ix-xita minn demonju, minn xita demoni. Imma kienna bżonn ninsumu nagħmlu bħalma kien fil-kelma tal-la, imma d-dikomand kif tissemmi sem Ġesu, mal-ewwel iċedi tax-xitan. Mela. Għali, għax irid ikonna mħabba u fidi falla. Qed tifhem mhux samur nitolbu, mela. bħalma naraw ftit film Exorcist, ma din-nies u nagħmilhom brainwashed. Alla jagħmilhom mhux brainwash, jagħmilhom alla body wash. Qed tifhem biddilhom id-dem. U fismu kull min jemmen għandu seta fissem Ġesu, l-inkeċċu x-xjat. Imma, ejja, ma ħafna u Mhux xi ħadd għaw jagħmluhom jabdiga, daw jiġifieri. l-affarijiet, u mhux vera jkunu ħobbu l-alla, għalihom infushom biex jidhru. Iva, iva. Fimta mhux qed ngħidlu għaw Malta, ġifieri ringrazzja l-Alla, ma tantx għax ħna naf nitkellmu fuq xulxin. Ġifieri, ma l-mħabba tal-Alla hija eċċezzjonali. Mela, ħanaqra fil-verżjoni li qed nittraduċu aħna, okej? Missir ġust, ta' bilħa id-dinja ma sarriċ taf minn int, għat jitlob, vera id-dinja ma tafx minn int. Imma jien sirt nafek bħala bnidem qed jgħid. U dawn saru jafu li inti batni, daw, morna jgħin, li pajtajtuni jafuk minn int. Abba fader, u t-nismijiet li semmejna kolla, u t-titli kolla li għadna d-dajin nar terbaħna, nistudja fuq l-ismijiet. Illum għada naħseb nispiċċaw. Duxek, u għaraftom ismek u nibqa narrafom. Difri, dejjem hemm ċans li titgħallem, minn fejn nitalmu, mhux mill-iskrittura. Eżatt. Sabiex l-imħabba li bija ħabbejtni, tkun fihom u jien inkun f'unjoni magħhom. Mela aħna studjajna l-ismijiet u t-titli ta' Kristu, ta' Alla. Ok, fit-testament il-qadim, għax u hemm l-ismijiet tal-Mulej Ġesu u għall-Ispiritu Santu. Imma, mela, x'jam daw l-ismijiet kollha tpoġġihom fl-imkien. Orajn ħana tinsiex li l-art ta' erba nitfaw dat tal-im dirett fuq il-Facebook page nagħna. L-ismijiet kollha taqadhom kollha fuq 100 ta' ġifieri sew. Jekk tħares lihom kollha l-verb tagħhom kollha jgħidu li Alla huwa imħabba. Fimta? Alla huwa komplut imħabba. M'hemm xejn mibeda ġo fih. Illa mhux aħjar ta' tiħajtek lil-mulejn, mhux aħjar ikollok relazzjoni ma' Ġesu, mhux aħjar tkun it-tempju tal-Ispiritu Santu. U dejjem problemi jiġu, tafx nagħmel jien, ħares lejn Ġesu u ngħid kieku Ġesu x'jagħmel. Mela, ħammorru naqraw, ħanqra di sabiex l-imħabba li bija ħabbejtni tkun fihom u jien inkun f'unjoni magħhom. Ħanaqraw u nagħlqu fil. Fl-epistola ta' Ġwanni, l-ewwel epistola, minn vers 1 sa vers 4. Di ċelebrità di l-iskrittura biex nagħlqu l-programm bija. Mela, dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna, li rajna bajnejna, li lejh ħarisna u li messew idejna, jiġifieri il-kelma tal-ħajja. Smajta, fil-ġwanni il-kelma saret ġisem. Mela li il-kelma għax f'dan edha il-verb. Imma propja oriġinali dik edha il-kelma saret bniedem, hemm differenza bħala tifsira. Bekk ngħidilkom iċċekkjaw u għandkom biex tiċċekkjaw. Mela, il-kelma tal-ħajja. Dik li għattajt id-deqda fl-Evanġelju. U għaw nerġaw narawa. Dan sejrin inxandrulkom. Għax il-ħajja deret u aħna rajnija u edin nixħdu għalija. Nixħdulkom għalija. Xieda taħħa. Mela.
Eddin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-missier u deret lilna. Issa fil-orġetta li aħna uritna. Eredi ta' dil-ħajja aħna. Ġraqas aħna xogħolna da. Inti meta tiret ċaħat minna t-ġertu ma jkun xogħolok, ix-xogħol li għamlu huma. Hawnhekk qegħdin nirtu xi ħaġa li ħadd ma minna xejn għaliha. Fimt qed nirtu l-ħajja ta' dejjem. Għax fi Kristu ta' għax tkollek relazzjoni ma' Kristu. Mela ħankompli, għax irridu nagħlqu pastor. Eddin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissieħbu magħna u laqda tagħna tkun mal-missier u ma' ibnu Ġesu Kristu. U qegħdin nikdbu dan biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Ġmiel. Dawk qiegħda u għalhekk qed nikdbu dan sabiex il-ferħ tagħna u tagħkom ikun sħiħ. Ikun sħiħ jekk inti għandek fidi imħabba lejn il-missier u l-istess lejn Kristu billi tiġi toħroġ bil-gwida tal-Ispiritu Santu, ma sax insib il-kelma eżatt. Li Igwidata. Ipoġġik igwidata, ma jpoġġik b'nisajdu qed ħejst maġġel biex tajt Kristu u il-mulej. Kristu u dak li bitalina fuq is-salib. Kristu u dak li qam mill-mewt u qajjimna mill-mewt miegħu. Kristu u dak li ħajintaqgħu aħna nintaqgħu miegħu fi sħab b'ġisem ġdid DNA divina bħal tiegħu u dak li ħajtina il-kuruna tal-ħajja ta' dejjem. Biex fl-aħħar mill-aħħar x'namlu biha il-kuruna. Neġgħu poġġuha f'saqajh. Ġifieri intuħ il-glorja li tixraqlu anki meta ngħaddu għall-ħajja l-oħra, ħaniqpaw ngħidu u nqimuh fil-verità u sew u ntuħ il-glorja u ngħidu fl-isse. 3 to 1. Halleluja. Ħanaj talba, importa. Iva malaj. Mela ħanaj talba malaj. Musa ngħidha twila daqs kemm f'Ġon 17. U missier qadis nirringrazzjak li bl-erf li inti ttina l-informazzjoni li inti ttina meta aħna naċċettaw bħala s-salvatur tagħna u nitolbu maħfra, inti tilqana fi ħdanek. Inti tikkurunana, inti rispettana, tipproteġina missier u tipprovdilna dak li għandna bżonn. Grazzi tal-Mulej Ġesu, grazzi tal-Ispiritu Santu, grazzi tal-imħabba li tajtna Mulej. Ejna biex din l-imħabba li inti tajtna inxerduha u nixduha l-aktar nies Mulej li għandhom bżonn is-salvazzjoni, li għandhom bżonn lilek. Fisem il-Mulej Ġesu tlob dan. Amen. Mela, ħanaddi għal-kanzunetta, propja konti preparajt ħaġa, ma qabel ma ġejt għal-programm bid-dilta. U issa qed ninduna l-xiex. Kemm il-darba kantajtilkom imma ma niflax ma nkantaħħiex di kanzunetta u kantawha miegħi għax naf li tafuha. Kemm inti kbir. Laqqas nista' ngħidilkom. U rejna b'dan il-programm kemm Alla huwa kbir. How great thou art, Pastor, bil-Malti. Ejja, kanta miegħi. U le kanta miegħi tibżax għalih, ma jimpurtax. Kanta miegħi kemm huwa kbir Alla. Ma
aċċetta il-limit u fatt li ju minn fuq salib salvani u minn ħadd it-toqob ta' tnubi